Ta' kull sena l-Fondazzjoni Puttinu Cares torganizza maratona ta' 60 sija lob ta' futbol bris l-istess fondazzjoni. Fondazzjoni li taqqat individwi li għaddew mit-trauma tal-marda tal-kanċer. Okkażjoni li jingħatat bidu permezz ta' kick-off mill-President Marie-Louise Colero Preca u numru ta' volontiera. Iktar tard żar l-attività wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat. Puttinu bħalissa qed taħdem għal iktar appartamenti għal pazjenti li jieħdu l-kura fl-isptarijiet fiċ-ċentru ta' Londra biex kemm jista' jkun dawn jibqgħu għaddejjin bil-ħajja personali tagħhom minkejja it-trattament. Tkellimna ma' Martina Fenek, żagħżugħa ta' 19-il sena li 4 snin ilu daqet il-ħruxija ta' din il-marda. Kien propju fl-ewwel jum tas-sena f'Boffa fejn kienu għadhom biss għaddew 50 minuta mill-countdown tal-ewwel tas-sena, ġifieri kienet pjuttost xena li opposta għal dak li tistenna l-port bil-mortali u aħna din nitilfu l-mami. Propju xarejn wara t-telfa tomma, Fenek instab li kellha kanċeri wkoll, tip rari li attakka n-nervituri tal-moħħ. Meta Dr. Kalvanja qal li inti għandek kanser jien fqajt nitħaq. Għaliex jiena trabbejt il-mami dejjem bil-kanser għaliex kelli biss 3 meta l-mami ġiet l-ewwel darba diagnosed bil-kanser. U għalija jisu għalli għandek riħ. Għaliex tant kemm drajt u bejn kien għadni taħt ix-xokk tal-mami, kien għadni ma nafx qed jiġri eżatt miegħi. Fi żmien li ħadet l-aħbar li kellha din il-marda, Fenek kienet għadha studenta tas-sekondarja li kienet qed tipprepara l-eżamijiet tal-livell ordinarju. Għal xhur sħaħ kellha tieħu trattamenti f'Londra, iżda ġiet lura Malta determinata li ser tikseb dawn l-eżamijiet tant importanti. Meta sibt ruħi f'pożizzjoni li waqaft mill-iskola mmissjajta, infatti illum il-ġurnata vera sirt naħdem b'mod differenti li l-eżamijiet eżempju nifoka ħafna fuqhom u ngħid jiena ġa tlift sena ma nixtieqx nitlef sena oħra. Nafx jiġifieri titlef sena fl-iskola. 4 snin wara Martina Fenek għadha kif lestiet l-eżamijiet tal-matrikola. Tinsab ħerqana għal dak kollu li hemm mistur fil-futur tagħha, kemm fil-ħajja akademika u kemm fil-ħajja personali tagħha, hekk kif sena oħra biss tkun ħadet l-all clear. Tfajla li tispira l-kuraġġ f'kulħadd, Fenek kellha dan il-messaġġ personali għal dawk kollha li għaddejjin minn xi diffikultà. Jiena dejjem nemmen li il-kuraġġ biex tgħix huwa nofs il-fejqan. Il-mami dik kienet għall-mitili u naħseb li vera jekk bniedem mhux ħajkollu kuraġġ li ħajaffaċċja problema x'inhi marda, problema psikoloġika, ma tistax tgħix normali.